أيتا واحدة Danu li sem ta' sensiela ta' konċerti virtuali li sejri xandru mill 11-17 ta' meju minn artisti lokali sa' ħeġu jipromovu la' da' nazjonali. Il-konċerti li sejri kunu jiġu prezentati l-publiku taħt il-patronċinju tal eccellenza tiju il-president George Vella se kunu joffru ġeneri muzikali differenti fostum b-muzika popolari u produzzjonijiet klassiċi li pa' l-widna. L-spettaklu sej konsisti f-muzika min bands fostum il-Brass House Unit, Daniel mill Big Band Brothers, Stereotipi u Dick Rounds. Dan fil-waqt li membri tal- l-Orkestra Filarmonika ta' Malta se jdoqqu siltiet mużikali piacevoli f'kull kunċert waqt li entitajiet kulturali lokali se riżidu wkoll mal-valur artistiku ta' dawn il-kunċerti il nazzjonali. Il-President George Vella spiegaw ukoll kif matul dawn il-kunċert il-pubbliku ser ikun hemm għal Malta Community Chest Fund. Wieħed ikun jistanki waqt li qed program programm jista' jik xi ftit għal Multa Komiti Il-Ministru għall-Arti Jose Herrera sostna li dawn il-konċerti u maġi ta' kemni sfidi għet niblom fu opportunitajiet. Tanu għa proġet li jgħin il-fuq t 30 artist, dinja ħaġa il-Ministru għetjajti promovi ġifiri li fejn jistakun nejnu l-artisti Il-Ministru għat-Turizmu Giulia Farrugia Portelli sostnit li permesta dawn il-konċerti il-turisti prospettivi jistaw jaraw vizual differenti fuq Malta. Aħna permesta l-Ministru għat-Turizmu u l-MTA nuru portafoll differenti li turist anka permesta l-vizual li li sejkuni dej Idħol fuq 1.com.mt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1 per metz ta' 1Play.